Darba mal-banda jiena mort ċalata, poġġejt ma' tfajla u maħħaqbat parlata. X'ismek? Rosa Marie. X'inhi? Rosa Marie. Bonġu għalejkom. Tajdu li bil-happy mood dal-għodu? Iva, għax bejnietna. Ħan niltaqa' ma' tfajla. Għandi dejt. Taf kemm jien eċitatu. Għont fil-għodu kmini kien għandu laqqas seba' biex niġġaw nistennija. Ilu ma jkolli dejt ma nafx kemm jaħasra. Għalt li biex nistennija propju fuq dal-bank. Għalli xi, toqgħod f'dar raħal. Efhem, isimha magħha Rosa Marie. Rosemary jew Rosemary. Ma nafx kif tgħidu, s-sala tiġi nsaqsi lilha ma tmux tieħu għaliha u ma tkunx dejt. Vera ninsab eċitat biex inkun naf kif tidher. Tgħidu li ġejt għal dejt mingħajr ma taf x'fatta hi. Għax din hija blind date. Irranġaw l-isħabi, efhem. U ma qalu li ħelwa, issa noqgħod fuq kelmithom. La tiġi naraw. Nispera li ħelwa. U kemm ħaddu ma tiġi ejja. Intom ġieli mortu xi blind date? Jien l-ewwel darba li la tiġi ngħidilha mmorru nieħdu English breakfast x'imkien għax jiena qabadni l-ġuħ, diġà nistennaw. Tgħiddi li għal ġejt bil-pjanta, le, intom ma tifhmux ħasra. Għax din il-pjanta tirrappreżenta isimha. Le, mhux il-kaktus, le, ma dik l-unika pjanta li sibt nixtri, imbagħad naqra Rosemary's, tajthom mill-għalqa u qatt indaffisha mhux. U le, tuħu gost. Nispera li ma taħsibx li dil-kaktus għamilta 10 sena jniggis, ma nafix. Ejsa, edbaħtu fejn ġejna. Ninsabu ġewwa r-raħal tal-Klin, ħa naraw se joffrilna. Nara, tajba titli. Ġejt u tlaqt, kemm min tikraħ u kemm min tpastas. Tiġi bil-ħaxix fidek, għax ma tmurx id-daq. Debbi s-serjetà jew. Min fuq il-kedda li ħadda l-għodu qatt timur l-għalqa naf feċina biex naqta' naqa' Klin. U aktar jien nipprova nkun oriġinali. Issa nitfgħu mal-ikel, ma kienx dejt ukoll. Tajda nitfgħu bit-zokk kollox jew ukoll naqtaw it-zokk. We got the future burning the past, good and the bad, making it last. We are what I want and I want what I already got. When you come... Li Klin huwa raħal li forma pjuttost riċentament. Wara li ħafna żmien kien jiforma parti minn ħallija. Raħal li huwa mafus waħda sew bejn l-irħula ta' ħallija u dak ta' Birkirkara. Sa ftit ta' żmien ilu dan ir-raħal konna narawh biss bħala post fejn hemm diversi raba u ħitan ta' sejjieħ. Post li kien iffrekwentat biss minn bdiewa u raħħala li kellhom l-eliqi tagħhom hawnhekk. Minn ftit ta' snin lil hawn, f'dawn l-aħħar diċenji, ir-raħal tal-Klin beda jilqa' fih diversi residenti li bdew jiġu minn bnadi differenti ta' Malta sabiex jibnu id-djar tagħhom. Għal dan il-għan, fin-naħa t'isfel tal-wied li kienet qar ta' Miela ġiet mibnija triq li tibda mill-Università u tagħti għall-Klin sabiex propju taqsam dan ir-raħal li għadu kif ifforma. Madankollu, ħafna art agrikola sfat mitlufa fil-proċess. Ir-raħal tal-Klin ma jistax jitqies bħala raħal tipikament Malti fl-arkitettura tiegħu bħal irħula oħra iżgħar li nsibu f'pajjiżna. Jekk wieħed idur ftit it-toroq tal-Klin jista' jara diversi vilel sbieħ li ġew mibnija fuq stil pjuttost modern u li jpoġġu lil dan ir-raħal fi skala aktar moderna ikkumparat marħula oħra. Il-modernizmu, il-progress. Xi kultant tisma' min jgħid li l-progress iġib ir-regress. Flok imorru quddiem nispiċċaw immorru aktar lura. Il-Malti jgħid meta jibda jgerger għaliex aħna tgergier ma jirpilna ħadd. Kemm konna aħjar meta konna għar. U meta nitlu għall-kwistjoni tal-bini, daw il-bini kollu li tiela f'pajjiżna għad-dannu u stupru tal-ambjent naturali li ftit li xejn tfadlilna, nasal ngħid li dil-frażi hija kollha kemm hi veritiera. U hekk dar raħal ukoll sofra stupru
fil-qagħda ambjentali. L-Klin huwa mibni fuq għolja qrib in-naxxar u għaldaqstant qiegħed imdawwar bil-widien. Sabiex kif għadna diġà għamilna il-bypass biex niffaċilitaw il-modija ta' traffiku, kellna nkissru l-ambjent naturali li kien hawn fl-Klin. U tajdu li xidet tagħmel u xtħobb ħaġa u tobgħod oħra. Kemm aħna rrif. Kontu tafu li anke meta nneħħu sempliċiment siġra minn loka, ma nkunux qed noqtlu lilha biss, iżda nkunu qed noqtlu l-abitat kollu ta' madwarha. Annimali, insetti, għasafar u organizmi tan-natura oħrajn li isibu kenn u refuġu f'din is-siġra partikolari. Il-mekkaniżmu naturali tad-dinja qegħdin noqtluh sabiex minfloku intellaw blokok bini sħaħ qishom kaxxi tas-suffarini scale 1:10,000. Kif forsi fintu tajb fl-introduzzjoni, l-isem ta' dan ir-raħal huwa pjuttost faċli li wieħed jaraf minn fejn ġie. Rosemary. Bil-Malti Klin, mill-Arbi Iklil. Allura tajduli għalfejn dan raħal propju ingħata l-isem ta' dil-pjanta. Illa għaliex qabel fil-wied tal-Klin, kif jgħidu, jien ma niftakarx, kienet tikber bl-abbundanza dil-pjanta. U allura għalfejn ma dix tikber dil-pjanta hekk. Għaliex minfloka tela dal-miskut ġebel tal-konkrit waħda fuq l-oħra għad-detriment ambjentali sabiex jakkomodaw xi erba' bażużli tat-tajjeb li rnexxilhom jakkwistaw il-permess biex idawru l-ambjent naturali u ħaj għal blokok tal-konkrit imġebbla mejta. U dan kollu spiċċa biex anki dan raħal tilef l-identità u l-isem tiegħu. Konklużjoni. Dan tajdulu progress? Klin minħabba ċ-ċokon tiegħu u anki għal fatt li forma pjuttost fi żminijiet riċenti, minn dejjem kien magħdud mar-raħal ta' tliet irħula ta' Malta, ħallija. Wara li forma dan ir-raħal ġdid, bdiet tiġi fformulata l-ewwel statistika li tindika il-popolazzjoni tiegħu. Minkejja li għal-fini ta' parroċċa huwa kien għadu jagħmel parti minn ħallija, fis-sena 1994, wara li seħħet l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali, ir-raħal tal-Klin ingħata l-istatus ta' awtonomija ċivika. Skont ir-reġistru elettorali għal din l-elezzjoni, fl-Klin kien hemm popolazzjoni ta' 2615 ruħ. Din il-popolazzjoni komplet tikber sabiex fl-2001 din telet għal madwar 3000 persuna. Daqs 800 familja. Sa Marzu tal-2014, in-numru ta' residenti ġewwa l-Klin kien ta' 3103 ruħ. Sabiex fl-istatistika maħruġa fl-2019, insibu li l-popolazzjoni ġewwa dan ir-raħal xkejken kienet tlaħħaq 3422 persuna. L-istemma tar-raħal tal-Klin li saret ma' twaqqif tal-Kunsilli Lokali turi tarka fuq sfond ikħal b'San Mikil fin-nofs u bordura li fiha 6 wardiet tal-Klin. U San Mikil fiex daħal? Għaliex l-Arkantlu San Mikil wara li mar jagħmel żjara lil Madonna li kienet għadha tfajla ċkejkna sabiex jgħidilha li ħajkollha lil Ġesu bħala bina, ġie jżur ukoll lil dan ir-raħal tal-Klin li dak iż-żmien kien għadu ma ffurmax bħala raħal kif nafu llum. Forsi kien jogħġbu r-rieħa tal-Klin ma' xi platt stuffat tal-fenek, sakemm ma kienx veġetarju ma nafx. Il-qima lejn l-Arkanġlu San Mikil f'dan ir-raħal kienet sa miżminijiet antiki ferm, tant li għandna kappella għadu nur tiegħu. Dil-kappella tinsab fit-tela magħrufa bħala tas-Simblija, bis-swit il-Kamra tan-Nar ta' Ħallija li ngħatat ukoll l-isem ta' San Mikil. Meta bniet il-kappella oriġinarjament ma nafux eżatt għaliex m'għandniex dokumentat. Li nafu żguru li dil-kappella li għandna llum mhix l-istess waħda li bniet l-ewwel darba, l-oriġinali. Dan għaliex
Dak iż-żmien, mhux minħabba il-modernizmu u l-progress, kienet tinsab fi għada ħażina ferm, aktar xi ġarfet xi ftit, u kien aktar wertit li jarġgħu jibnuha mill-ġdid milli jirranġawha. Dil-kappella hija msemmija fir-rapport li għamel Monsinjur Dusina fl-1575. Huwa jgħid li kien hawn knisja ċkejkna dedikata lil dan l-Arkanġlu San Mikiel fiż-żona magħrufa bħala Likili li kienet tifforma parti mir-raħal ta' Ħallija. Dil-kappella kienet mibnija għal pirraba u l-ħdura u San Mikiel seta' jgawdi ftit arja friska. Għal kontra tal-lum miskin għax ħlift ħaħen bil-modija tal-karozzi ma jiblax. Skont ir-rapport ta' Dusina, dil-knisja kienet tinsab fi stat ħażin ħafna. Kella altar wieħed bla pavimentar ta' xejn, bla bibien kollox open air u nieqsa minn kull bżonn. Mhux tal-li hekk, tal-li laqqas biss kella assis li jiġi iqaddes il-quddiesa. Mallira hekk, Dusina li rrid iżomm l-isem tal-Arkanġlu San Mikiel li proteġa lill-Alla mill-kruwa ta' Luċifru qabel ma nbidel f'Belzebu u tefgħu fl-infern. Għamar li ma ssirx quddiesa oħra sakemm isir bib tal-injam għall-kappella. X'ġifieri ħallu kollox bil-miftuħ, Efhem in-nies taż-żona ppruvaw jiġġustifikaw dil-ħaġa u qalulu li m'għamlux bib apposta sabiex ikun hemm ftit ventilation għall-arja. Iżda Dusina ma rridx jisma'. Ma sabiex il-Knisja ma tingħalaqx għal kollox. In-nies ta' Ħallija kellhom jisimgħu mill-ordni ta' Monsinjur Dusina u bekk għamlu bib tal-injam. Għall-inqas, permezz tal-bib San Mikiel miskin ma baqax ibati bil-kesħa fix-xitwa, lele. Il-kappella ta' San Mikiel, kif għedna, iġġarfet u reġgħet imbniet mill-ġdid fis-sena 1615 bi flus il-benefattur Ġlormu Ħaġus minn Ħallija li waqqaf ġus patronat lokali. L-istess Ħaġus jissemma wkoll li kien sakristan u jieħu ħsieb il-bżonnijiet kollha ta' din il-knisja. Il-bini ta' din il-knisja sar bi stil tipiku Malti għal dak iż-żmien fejn diversi knejjes tal-bidu kienu jibnew fuq stil rettangolari bis-saqaf mimli ħnejjiet. Ħafna drabi, meta l-knisja tiġi mkabbra ma' żmien, kienu jżidu parti oħra il-barra bi ħnejja ġdida. Din il-knisja hija kbira kkumparata ma' knejjes oħra li ġew mibnija fl-istess perjodu u tesa' madwar 50 persuna. Mal-bini tagħha ma ġiex maħsub li jsiru aperturi oħra, anki sabiex jidħol id-dawl jew tiċċirkola l-arja, għajr il-bib ta' barra u t-tieqa jew vilestrum fuqu. Interessanti wieħed jara li fuq in-naħa t'isfel din il-knisja hija mdawra b'bankijiet tal-ġebel li jmissu mal-ħitan, magħrufa bħala dikkina. Fuq l-altar li jinsab fil-parti ta' quddiem tal-knisja hemm il-kwadru titolari li juri lil San Mikiel b'xabla kbira f'idu u l-xitan taħt San Mikiel marbut b'katina, kif tipikament naraw ir-raffigurat lil dan l-Arkanġlu. Flimkien mal-knisja nsibu wkoll sagristija u ġnien żgħir. Il-festa ta' San Mikiel li għadha tiġi ċċelebrata f'din il-kappella issir fid-29 ta' Settembru b'qudiesa u programm warajha. Din hija l-unika ġurnata li sfortunatament din il-knisja tiġi miftuħa għal pubbliku. Il-kappella ta' San Mikiel illum hija mħarsa mill-laqda tal-Kamra tan-Nar ta' San Mikiel ta' Ħallija li ma' żmien ġiet mibnija viċin tagħha. Mela għatu ftit ċans, għax aħna għedna li dan ir-raħal forma pjuttost reċentament, huwa pjuttost ġdid. Mela allura kif kienet teżisti dil-kappella sa miż-żminijiet antiki ferm? Kien hawn forsi xi komunità ta' nies li kienet toqgħod hawnhekk? Kien hawn ngħid u ferm qabel ma sar jaf bir-raħal San Mikiel innifsu. Tgħidu li x'in tajt. Mela ħanajdilkom ara, intom ġieli u rejtu x-xewqa li tmorru għal dawra fil-kampanja biex tgawdu naqra l-arja friska u tinqataw ftit mis-soċjetà u d-gergir tagħha, hekk tirrilassaw naqra, Volja ma tantx għandna msom maħdura llum il-ġurnata ngħiduha kif inhi. Propju f'Settembru tal-1967
kien hemm grupp ta' studenti li kienu ġej mill-iskejjel ta' San Luigi u ta' Sacred Heart u li kienu membri tal-NGO din l-Art Ħelwa li wkoll urew xewqa li jmorru għal dawra passiġġata fil-kampanja fiż-żoni magħrufa bħala tal-Iklin u tat-Tabib. U hemmhekk huma mixin raw xi ġebel kbir megalitiku u interessaw ruhom. Marru jiċċekkjaw u dal-ġebel fil-fatt kien aktarx mill-perjodu neolitiku. Ġifieri ta' qabel l-istorja ma bdiet tinkiteb. Kienet sejba importanti ferm, ma nixxi ngħidu. Iżda l-awtoritajiet ħallew għaddejja r-rieħa u mirduma fejn kienet. Sakemm fl-1983 il-professur Bonanno wara xewqa li jwettaq xi skavi biex jara x'hemm f'dan is-sit. Fil-fatt, huwa sab żewġ ġebliet kbar megalitiċi u xi ġebel ieħor iżgħar ftit il fuq. Li aktarx kienu żewġ absidi. Ġifieri qed ngħidu id-dawra nofs ċirku għat-tont. Din kienet aktarx daħla ta' xi tempju li kellu 4 absidi b'kollox u li jmur lura għal żmien ir-ram qed ngħidu madwar 4500 sen ilu. Fl-istess perjodu aktar xinbena wkoll tempju li għatanna xi fdalijiet ftit il-bogħod minn hawn, magħruf bħala Taraddina. Dan it-tempju jinsab eżattament fil-bypass ta' Birkirkara u aktarx ta' kuljum ngħaddu miħdejh mingħajr ma biss nagħtu kasu minħabba li huwa mitluq għar-rieħu mingħajr l-ebda konsiderazzjoni ta' xejn. U tgħiduli allura dawn iż-żewġ sejbiet għalfejn huma importanti daqshekk. Għaliex dawn juruna li aktarx fil-viċinanzi kien hawn fost l-komunità Maltija, jew għall-inqas nies li kienu jgħixu hawn Malta. U allura jekk isir skavi sora ta' nies kif suppost, aktarx li nsibu aktar fdalijiet ta' din ix-xorta. Għall-inqas minn hawn minn hemm dawn is-sejbiet fadlilna xi ftit fdalijiet tagħhom, mhux bħal Villa Rumana li nstabet propju hawnhekk fl-Iklin. Waqt skavi li beda jsir sabiex tinbena villa ġdida, moderna, instabu xi fdalijiet ta' villa li tmur lura għal perjodu Ruman flimkien ma' żewġ ċisterni li kienu bwieqi fejn fihom iżommu l-ilma. Nisperaw li xi ħadd mill-awtoritajiet jagħti każ u jagħti widen ta' dan l-ilmentana u jagħmel l-iskavi kif suppost biex għall-inqas inkomplu niskopru l-eruq tagħna minflok inkomplu noħonquhom bil-bini ġdid li qed ikisser u jkompli jfarrak l-istorja ta' pajjiżna, xi tgħidu? Ġewwa l-Iklin ġie miftuħ ċentru tal-katekiżmu mill-kappillan ta' Ħallija Dun Alfred Xwiereb, għat-tfal tal-familji li bdew jiġu joqogħdu fl-inħawi. U aktar tard inkara garax sabiex tibda tiġi ċċelebrata il-quddies mill-post. Il-ħidma pastorali f'dan ir-raħal komplet tikber hekk kif infetaħ ċentru pastorali fl-1993, imbierek mill-Vigarju Ġenerali Monsinjur Annettu De Pasquale. Biex sena wara twaqqaf l-ewwel kunsill pastorali fl-Iklin. Fl-1995, minħabba l-komunità baqa' dejjem tikber, inħatar mill-Arċisqof Giuseppe Merċieqa il-Kanonku Carm Aquilina, bilan li jibni ċentru pastorali ġdid. Fis-16 ta' Ġunju tas-sena 2000 tqiegħdet l-ewwel ġebla mill-istess Arċisqof Merċieqa fil-preżenza tal-komunità tal-Iklin. Fit-19 ta' Marzu tal-2002 infetaħ uffiċjalment dan iċ-ċentru li jkonsisti fi knisja mdaqsa, kmamar u sala għat-tagħlim tad-dottrina u għallaqat oħra, ċentru taż-żgħażagħ u uffiċċju parrokjali. Fil-15 ta' Frar tal-2003 l-Iklin ġie ddikjarat żona pastorali awtonoma bil-fakultajiet kollha ta' parroċċa taħt l-istess tmexxija tal-Kanonku Carm Aquilina. Sabiex fit-19 ta' Marzu tas-sena 2005 l-Iklin ġie ddikjarat parroċċa bit-titlu jintgħażel dak tal-familja mqaddsa għan-numru ta' familji li bdew jiġu joqogħdu fil-madwar. Il-knisja esistenti kellha tkun is-sala parrokjali taħt il-bini tal-knisja l-ġdida fuq il-pjanti tal-perid Ġew Delija. Iżda minħabba li ma kienx hemm flus biżżejjed, ġie deċiż li din is-sala tinbidel fil-knisja bil-pjanti jiġu adattati mill-artist Awċi Manuel Farrugia u l-perid Kurt Mejla. Ta' min jgħid li f'din il-knisja insibu via sagra
oriġinali ħafna, maħduma fuq il-ġebel minn awċi ieħor, Father Robert Gauci. It-titular li juri l-familja mqazza ġie mpitter mill-artist awċi wkoll Paolo Camilleri Cauchi. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy. Għal-bini tal-knisja ma kienx flus, iżda sabiex intellaw il-bini għad-doċ u neqirdu l-istorja tagħna ikun hemm. L-istess ġara b'din id-dar, dar il-Lewża, li kienet meqjusa bħala l-ewwel dar li mbniet ġewwa l-Klin. Fl-1954, Dr. Zammit bena din id-dar, li żgur ma kienx allerġiku għall-lews, u għal 15-il sena sħaħ kienet l-unika dar li kien hawn fl-Klin. Allora tgħiduli mhix importanti din? Okej, fli. Iżda għall-awtoritajiet tagħna li xi kultant nistaqsi kif iġibu is-seta li jaqbdu u jaqalaw l-eruq tagħna u jordmuhom u jeqirduhom kif ġiġi. Ma kienitx. Fil-fatt fl-2018 din id-dar, dar il-Lewża, waqgħet sabiex minfloka jitilgħu numru ta' showrooms uffiċini. Viva il-modernizmu u l-progress! Inkella kif ħandawru r-rot tal-ekonomija, mhux hekk? U l-istess bħal-rot tal-ekonomija daret ukoll ir-rota tal-arloġġ u sar il-ħin li nitilqu lil xulxin. Iżda qabel nitlaqkom u tmorru tevalwaw u tirriflettu ftit dwar l-era tal-modern u l-modernizmu, erdu nieħdu l-istessu tal-okkażjoni, mhux hekk? Mir-raħal tal-Klin għar-raħal li jmiss.